fil-ġnien bħal-imħabba timbet f'qalbna dejn xulxin għal tul iż-żmien. Kull tema tajli il-baħar innifsa kwistajtu mir-riħ dak demmi saqqejt il-ħamrija biex nofrilek dal-fjur sabiħ. Sejjaħ li ħankun ma' ġembek kitarra qrib nannu xulxin dan l-aħħar sirt nitkellem mal-fjuri u nsellem il-ġiżimin. Odon fjuri kollha l-wien sbieħu jfuqu rajt fil-ġnien bħal-imħabba timbet f'qalbna dejn xulxin għal tul iż-żmien. Taħt qamar imsejjen bil-kwikeb intwarda li tiftaħ mal-lejl kull strofa, kull zifna, kull ħolma għallejla ma naħseb fuq xejn. Id-dinja madwarna ġardina inti l-fjura u jina il-bir b'tranġmilek kem tferraħ lil-qalbi mimkien għanna nimxu ħarin. Odon fjuri kollha l-wien sbieħu jfuqu rajt fil-ġnien